żar Mizzi imlaqqam il-lajs minn ħalaxaq mallaq fit-2 ta' Lulju 1894 mill-bojja Paolo Laus u mejjun mill-Markis Giorgi Crispo Barbaro li bidu jew bidejh stess Noel il-ħabel ma kienx ħati. Ma kienx ħati. Ma kienx ħati. Il-qorti ikkundannatu fuq xhieda falsa misjuba minn Kordin mill-Markis Giorgi Crispo Barbaro innifsu. Hekk. Ħalli ma jaħsibx li jinsa nibża minnu. Konfrontaħ pubblikament fuq il-bandiera tal-Maltin. Ma jistax ikun li dal-bniedem korrott jibqa' jagħmel li jrid, sempliċement għax għandu l-poter f'idejh. Bati saħtu! Kemm kont għadni jiblaħ dak iż-żmien. Kemm għamilt affarijiet tal-mistħija li llum nixtieq li m'għamilthom qatt. Minħabba l-vizzju misħud tal-logħob tal-karti. Jien spiċċajt għamilt 20 sena ħabs fil-waqt li Ġuże u Ġenwi spiċċaw mejta. Wieħed fuq il-forka u l-ieħor minn taħt idejna stess. Kemm huma koroħ il-miżerja u l-injoranza. Kemm iġeluk tagħmel affarijiet ta' min jistmerrhom. Ma jistax ikun li dal-poplu jibqa' sejjer hekk u ma jkunx fuq tiegħu. U jħallil xi ħadd bħal Markis Laqi tal-Barrani żebilħu jagħmel bih li jrid. Ġabek għaw il-lejla. Aħbari ċejn zbieq, Manuel. Xinqadri ma setax jistenna sada fil-ħodu. Għeddewna, Manuel. Ġew isibuna teatru u għeddewna.
Min ma semax bih illum lil Manuel Demek. Għal snin twal wara mewtu tista' tgħid li kien intesa kważi għal kollox minn kulħadd. Imbagħad xi żmien wara li l-ħolma li kellu saret realtà u Malta ħelset mill-ħakma tal-barrani, stembaħna għal kobor ta' dan il-bniedem radikali. U ktibna kodba fuqu u saħansitra anke għamilnilu monument f'post mill-aktar prominenti. Imma sakemm damħaj, dan il-patriot skomdu u kontroversjali, kienet baqgħet tiġri warajh l-istigma ta' qattil u galejott, anke b'daqsxejn ta' lajnuna mill-edewa tiegħu li kienu bosta u b'saħħithom. Ta' 18-il sena kien hemm ninsieħbu Giuseppe Azzopardi joqtol lil Paolo Genuis għax kien rebaħlu xi flus waqt xi logħba tal-karti. Imma fl-20 sena li spiċċa għamel il-ħabs, intefa' jistudja u sab il-vokazzjoni tiegħu bħala il-leħen taż-żgħir u tal-makus. Kien sar għadu kbir ta' kull forma ta' inġustizzja u fejn kien jara ma kienx joqgħod lura li joħodha kontrija qatta bla ħabel. U danu li jaqgħat lil Manuel Demek mad-delitt li se nirrakkontaw illum. Rużar Mizzi kien ngħata l-forka għal qtil ta' Wenzu Bonanno. Imma ħafna kienu tal-fema li Rużar kien innoċenti u li kien sar sforz mill-pulizija biex jeħilsu minn kriminal li ma setawx isibu tarfu. U minn ta' qudiem nett ta' din il-fema kien hemm Manuel Demek. Llum Medi għandna il-każ kontroversjali magħruf bħala tal-lajs. Jiena se nħalli f'idejk biex tgħidli inti kif inħolqod din il-kontroversja. Rużar Mizzi li kien raġel imqareb li kulħadd jaf. Madankollu dan jista' jkun u nagħmel l-enfasi fuq il-kliem, jista' jkun li dana jingħata għal-mewt għal delitt li ma wettax. Issa, kellna każ ieħor jixbħu fejn seta' sar falliment tal-ġustizzja fl-1825. Kien hemm fratt Ritiġju u wieħed mill-aħwa li kien ikkundannat għal mewt wara li ngħata l-kundanna u saret l-eżekuzzjoni tfaċċa persuna oħra u qal li kienu li qatel lill-vittma. Tajjeb li ngħid ukoll li meta seħħ dan il-każ Gerald Strickland, aktar tard Prim Ministru, kien is-segretarju tal-Gvern u għalhekk seta' kien jaf xi ħaġa aktar minn ħadd ieħor. U kien anka kritikat fil-Parlament fuq dan il-każ. U dan Strickland kien irrisponda li qala bl-Ingliż għax kien jitkellem Ingliż u kien qal li I had no hand in that dirty business. Jiġifieri dan donnu ammetta li kien hemm dan id-dirty business u x'kien da dirty business issa forsi joħroġ minn dan ir-rakkont. F'dan il-każ tissemma l-proklama. X'kienet eżattament din il-proklama? Il-proklama huwa avviż pubbliku u f'dan il-każ il-Gvern iħabbar li wieħed mill-kompliċi f'delitt kien se jingħata il-maħfra bil-kundizzjoni li jgħid il-verità kollha għaliex di kienet torbtu li dan jgħid il-verità kollha, ġifieri anka is-sem tiegħu fid-delitt. Dan tal-lajs kif kien imlaqqam Rużar Mizzi huwa wieħed mill-aktar każi kontroversjali tas-seklu 19. Dak li kien dam jallega Manuel Demek illum jissejjaħ frame-up. Imma tajt veru li kien hemm min wasal biex jagħmel frame-up fuq kriminal magħruf biex jeħles minnu? Skont Manuel Demek u oħrajn, iva. Hemm bżonn li neħilsu minna malajr kemm jista' jkun din il-marmalja kriminali li hawn tiġri mas-saqajn. Sewwettet, Eċċellenza. U m'għandniex għalfejn noqogħdu niddejqu x'mezzi nużaw. Dawn huma nies li ma jistħoqilhom ebda konsiderazzjoni. Kull mezz huwa leġittimu biex inwarbu minn nofs lil min ma jaqaf qatt jikkalpesta l-liġi. Nabemmi jekk Sur Markiż. Dawn huma nies li huma ta' dannu kbir għas-soċjetà. Hija fiżika u kemm morali. U minn fuq lilna qed ipinġuna koroħ ferm f'għajnejn is-superjuri tagħna, qed jgħadduna tal-inkapaċi.
U dan li kunu jridu l-Ingliżi biex jaqbżu lilna u jippuntaw xi wieħed minn tagħhom fejn bidritt u b'kapaċità jistħoq li nkun hemm jien. Hija ħaġa tassew inġusta li l-karriera brillanti tiegħek tista' tiġi mtaqna u addirittura nfixkla minħabba xi erba' irriduċċibili li ħadd ma jista' jsib tarf tagħhom. Imma mija jridu jagħmlu dawn il-Kanarja. Jien kif taf xettajnejja fuq il-pożizzjoni ta' kap tal-korp tal-pulizija u l-ebda kriminal mu se jtelli fili din il-kariga. Hemm bżonn li noħodha akkost ta' kollox. U tkun tassew ħaġa tajba għax bniedem tal-kapaċitajiet tiegħek għandu l-ħili jassigura il-buron f'dan il-pajjiż. Għawi da drammux. Jien ngħid li qed tistiden l-inkwiet Manuel. Ma tkunx l-ewwel darba żgur. Immissru jaf kif qegħdin sebgħinejn fuqu. Tajt mhux se jqgħod jinkwieta. Tagħtu ġewwa wisq din l-istorja tal-lajs, konvint li ħadmuh biex jeħilsu minnu. Jekk dan li hawn fi dram huwa minnu. U mhuwiex waħdu ta' din l-opinjoni? Minn daqshekk ilhom jgħidu ħafna affarijiet fuq dan il-Marquis Crispo. Mizmin il-ġuri. Jiena smajt li wara l-allegazzjonijiet li għamel Manuel, Sigismondo Savona qajjem il-kwistjoni fil-Kunsill tal-Gvern u talab issir inkjesta. Immista ngħid jien mhux kollox għal xejn. Hekk jew bekk li ruża dan luħ. U hemm dan issa mista ġġibu lura. Tassew, ir-rużar mhux se nġibuh lura. Ma kif għamlu lilu jistgħu jagħmlu lil ħaddieħor jekk kulħadd jibqa' bħalhom magħluq. Msemma, ma nafx xejn. Isma' tiġi nkomplu għax qiegħed isej ħafna ħin. Mela le, tlaqna. Jien beħsibni neqridhom billi ninqeda bil-gideb u d-diżonestà tagħhom stess. Naf mill-esperjenza li mixejn ħaġa daqstan diffiċli li tkeskes il dawn il-qatta klieb irrabjati għal xulxin u hekk beħsibni nagħmel. X'għandek frasek, eċċellenza? Irrid neħles minnhom wieħed u nibda b'dawk li l-aktar jagħtuna nkwiet. Dawk li xebgħu jiksru l-liġi u ma wafqux deħlin u ħerġin il-ħabs. U diġà għandek li xi ħadd frasek? Biħsibni nibda b'dak il-viljak bla ruħ ta' Rużar Mizzi. Dak li sejħulu il-lajs. Permetti li ngħidlek li l-idea ġenjali għall-aħħar Sur Marquis. Huwa bniedem immorali għal kollox u bl-ebda mod ma nistgħu nsibu tarf tiegħu. Irrid neħles minnu darba l dejjem. Bħalissa jinsab taħt idejna. U diġà sibt il-min jikkolabora magħna fost il-marmalja li għandi taħt idejja maqfulin il-ħabs. Tista' ndukom xi ħaġa, Sinjuri? Jekk tridu biljett, dan tista' taqtah mill-bib stess, dik nar tar-rappreżentazzjoni. Inti Carlo Saliba? Le, jien Armando Grek. Tajjeb, għax rridu nkellmu lilek ukoll. Jiena Carlo Saliba, intom min intom? Lina ma tafunix, imma aħna ħbib tagħkom u ma nixtieqkomx tidħlu f'xi ħafna nkwiet. Tistgħu jekk jaġobkom tgħidulna min intom u għalfejn ġejtu hawn? Jien naħseb li inti bniedem intelligenti biżejjed biex tista' taf minn aħna u minn batna, attur u x'naf jien. Sa dan it-tant għadek ma tlix minn int u xi trid. Isma' nisewwa ħabib. Inkun naf jekk kienx ħabib jew le meta tgħidli xi trid. Ngħidulkom xi rridu, mela le. Ismani, dan id-dram ma jistax jidher fil-pubbliku. Aħna ġejna biex inwissukom li l-awtoritajiet se jagħmlu minn kollox biex iwaqfuh. Hemm każ ta' inġurja u mala fama. U intom fejn tafuhom dawn l-affarijiet? Nafuhom. Issa jew tieqfu issa minn rajkom, jew teħlu b'kollox intom ukoll flimkien mal-awtur. X'ismu bħalissa? Tafu tant xorti u ma tafux x'ismu l-awtur? Manuel Dimek. Nafu tibżawx. Fidejkom mela. Imma aħna nagħtukom parir li ma titħlux f'biċċa nkwiet għal xejn għal wiċċ biċċa kriminal li kemm dam ħajqat ma' men nitfaġit il-ħadd.
qatt ma qalulna la jisimhom u lanqas minn bagħthom. Imma m'hemmx dubju li pulizija kienu. Mela issa wasalna saw. X'baqalhom jagħmlu aktar? X'taħseb Manuel? Din is-sitwazzjoni Karlo. Naħseb li aħjar nwaqfu kollox. Jiena ma rrid inġib il-ħadd minnkom fil-kwiet. U għalhekk aħjar ma nagħmlu xejn. Tassew qed jiddispjaċini Manuel. Imma tawna x'nifhmu li l-kbarat determinati li dan id-dram ma jsirx. Tara, sempliċi dram qed jonqothom fil-laħam il-ħaj. Jien li kien għalija nibqgħu għaddejjin. Taf li jien naħsibha bħalek fuq ċerti affarijiet. Imma Armando der tassew imwerwer. U fost l-atturi hemm min għandu l-familja. Allura Laqqas temmen kif dram jista' jkwethom daqshekk li dan nies. ma dawk għax għandhom il-faħam blu. U l-pinna kapaċi. U tinfed daqs l-aqwa arma. Għalhekk jien dejjem nisħaq li t-talim għandu jkun fuq quddiem-net fil-ħsieb tagħna. Poplu ignorant tagħmel bih li trid. Tista' tbellallu kollox u jaħseb li hu l-aqwa Vanġelu. U dawn hekk iridu li l-poplu jibqa' mhux mgħallem ħalli jkomplu jagħmlu kif ifett lilhom. U kif jitfaċċa xi ħadd li jipprova jiftaħ għajnejn in-nies u jipprova jfehmhom li m'għandhomx għalfejn joqogħdu għal dak kollu li jgħidulhom il-kbarat. Marhom iduru għalih u jippruvaw jagħmlu minn kollox biex jalqulu ħalqu. Imma lilek ma tantx jalqulek ħalqek malaj Manuel. Xi darba tirnexxielhom Karlo, bħal mamlu lil-lajs. Għalhekk jien ma rridx nibqa' sieket fuq din il-kwestjoni. Għax hekk inżomm ħalqi magħluq, kun isni qed niddikjara li lest li nċedi l-armi fuq kwistjonijiet oħra. Jiġifieri lill-oħrajn ngħidilhom li maħna se nagħmlu xejn. Inti spjegalhom, għajdilhom li kif huma l-affarijiet. Id-dram li jinktib dwar Rużar Mizzi għalissa aħjar ma jsirx. Mbagħad wara naraw. Dnub, għax kienet biċċa xogħol tajba u isem il-lajs għadu fuq fhom kulħadd. Żgur li kienu jiġu biħġarhom in-nies ħalli jarawha. Ibqa' żgur li kieku bqajna għaddejjin minkejja twissijiet kienu jagħmlu minn kollox biex is-sala tibqa' vojta. Daqshekk qed tinkwethom il-biċċa xogħol Li dejjem sabuni xewka f'ġenbu. U bħas-soltu ma żammejtx lura fuq din l-istorja. Ktibt artiklu wara l-ieħor fuq il-bandiera tal-Maltin dwar dan il-każ tal-mistħija. Għall-ewwel ħassejt li kelli nkun prudenti. Imissa wasal iż-żmien li naqbdu l-barri minn qrunu. Fil-fatt, qabel ma ġejt int kont qed nikteb artiklu fuq il-każ ta' Rużar Mizzi fejn għadt li Rużar Mizzi ma kienx ħati u li l-Markiż Giorgi Crispo Barbaro. Semmejtu bismu Manuel. U żgur li semmejtu bismu. Il-Markiż Giorgi Crispo Barbaro inqeda bil-ħabsi u bil-poter li għandu biex tara minn għandhom depożizzjonijiet folots u ħoloq każ kontra l-lajs biex jeħles minn bliedem li ma setax jeħles minnu mod ieħor. Tal-biża l-affari. U kif għamlu hekk il-lajs jistgħu jagħmlu lil kull bniedem li jkun ta' xkiela lilhom. U jekk m'iniex sejjer żball, diġà kien hemm xi xnijat oħra fejn issemmew is-sistemi xejn sbieħ ta' dan il-Markiż Crispo. U jekk ibqa' sejjer hekk, żgur li se nisimgħu iktar minn dawn l-affarijiet. Tassew ġiet bittul din il-ġrajja. Naħseb għaddew madwar 7 snin minn mindu kienu sabu lil Bonanno marra. Ta' żgur li għaddew. Biss għall-ewwel 5 snin ħadd ma qal xejn. Kulħadd kien ħaseb li Wenzu Bonanno kien waqa' l-baħar u miet. Kulħadd kien jaf kemm kienu ħobba l-qatra u dakinhar kien ġej mill-festa ta' Sant'Andrija f'Ħalluqa. U peress li kien naqra mlaħlaħ, kulħadd hemmen li seta' waqa' l-baħar u wereq. Mbagħad? Imbagħad ġara dak li f'5 snin qatt ma ġara. Tfaċċat persuna li kombinazzjoni kienet qed tiskonta sentejn il-ħabs u stqarret li Wenzu Bonanno ġie maqtul u minn min. Artico di Sabriati. Eccellenza, hawn il-priġunier Wenzu Darja. Iva, dak l-għal.
Il-Markiż Giorgi Crispo Barbaro, li kien ilu żmien is-supretendent tal-ħabs tal-Belt, dak li kien hemm taħt il-qorti l-antik, kien bniedem ambizzjuż u kien magħruf li kien imħajjar sew li xi darba jkun il-kap tal-korp tal-pulizija. Biex jidher sabiħ mas-superjuri tiegħu, jingħad li ma kienx jiddejjaq juża metodi xejn sbieħ biex jiġbor provi kontra xi akkużati. Kien daħħala f'rasu li kien rid jeħles lil pajjiż minn ċerti elementi li kienu ta' dannu għas-soċjetà. Għax hekk ħaseb li seta' jasal għall-lan tiegħu. Kien għadda minn għala widnejh li kien sar xi diskors bejn xi priġunieri fil-ħabs tal-Belt dwar il-każ ta' wieħed Wenzu Bonanno li l-katavru tiegħu kien instab fix-xatt tal-Marsa nhar id-29 ta' Novembru ta' 5 snin qabel, jiġifieri fl-1888, u li kulħadd kien ħaseb li kien miet b'aċċident. Kien sar jaf li ċerti priġunieri fosthom wieħed bl-isem ta' Gianni Azzoppardi kien qiegħed jgħid li kien jaf lil xi ħadd li jaf xi ħaġa u semma l-isem ta' Wenzu Gallia u miegħu ta' Rosar Mizzi. Taf għaliex battalik, Wenz? Le, Sinjur. Wenzu Gallia. Mill-li qed nara int qed tiskonta sentenza fuq xi serq u fadallek sentejn oħra ħabs biex tessam. Iva, Sinjur. Allura, kif issibek fil-ħabs tal-Belt? Kieku aħjur barra, Sinjur. Sabiħa l-libertà, imma l-libertà trid taħdem għaliha. Ekku, Sinjur. Imma dak li għandi miktub hawnhekk mhux l-ewwel darba li kont klient tagħna lanqas. Le, Sinjur. Kont il-ħabs kemm il-darba. Ma titalmu qatt intom mhux? Il-bżonn, Sinjur. Għalhekk mill-bżonn Wenz. Memlija Malta b'nies tal-galbu li qatt ma rifsu l-għadba tal-qorti. U jiena ċert li mhumiex sinjuri lanqas. Barra minn kollox. U jiena ċert li ħafna minn dan in-nies il-ħajja ma tantx kienet ħanina magħhom. Biss għandhom ħaġa waħda komuni. Il-koll biżlin, jirrispettaw il-liġi u l-flus jaħdmu għalihom mhux jisirquhom bħalek. Natik il-kelma tiegħi li d-darba kif noħroġ minn hawn. Noqgħod attent. Attent li ma tinqabadx. Da, Sinjur. Noqgħod attent ma nerġax naqa' fil-vizzju. Rid nibda l-ħajti. Kollek tajdu. Imma nkabilment kollha ġew ġew tispiċċaw. Nipprova li le, Sinjur. Mhux tipprova trid, imma trid tagħmel ħiltek. Nagħmel ħilti. L-ewwel nett tibda biex tindem minn dak li għamilt. U t-tieni tibda tevita l-kumpanija ħażina jekk ma tix terġa' taqa' fl-istess vizzju. Natik il-kelma tiegħi, Sinjur. U inti taħseb li tista' naħodha bis-serjetà kelma ta' xi ħadd bħalek li qatt tal-biċċa kbira minn ħajtu dieħla ħereġ il-ħabs? Naħleflek, Sinjur, li anke l-kappellun tal-ħabs sekkietlu. Issubu ħal taħsnikom minn dak il-povru raġel qaddis. Xi trid naqbad ngħidlek, Sinjur. Il-verità. Xejn iżjed u xejn inqas. Għadda għala widnejja illi għamil ċizmin kont għamela ma' ċertu Rosar Mizzi. Rosar Mizzi, il-lajs. Kollu kemmu. Insomma xejn. Ma nibdewx bil-gideb, Wenz. Kella jena wid nispiċċaw ħażin. Imma dak kien żmien twil ilu, Sinjur. Ngħidu daqs 5 snin ilu. Jista' jkun. Bess, għal kemm ili maqful.
tinsab maqfula x'ħaqek. Biss jekk kint kapaċi turina li int indimt minn dak li għamilt u lest li tkun inna tajnuna biex tpatti, allura għandhom lejn ikun nistgħu nibdew nafdawk u forsi nħalluk tixref barra mill-bib tal-ħabs. Ismani sewwenz. Issemma ismek fil-każ tal-qtil ta' Wenzu Bonanno. Wenzu Bonanno, Sinjur. Dan Wenzu Garja kien gwab daqs il-lajs. Ma konx tabdaħ f'kelma. Imma l-Malkis, il-kelma ta' wieħed bħal dan kienet biżżejjed tal-iskopijiet tiegħu. L-informazzjoni li kien ta' kienet inħarġitlu proklama. U nħafrulu sentejn mis-sentenza li kellu jiskont tal-ħabs. U kien u li semma l-lajs allura? So ma nafx hekk kienx u jew il-Markis li semmih l-ewwel, imma ħaġa tal-għaġeb. Kif wara 5 snin ishom infetħu bwieb is-sema u niżlet xita ta' xhieda f'dan il-każ li sa ftit qabel kien maħsub li kien aċċident. U naturalment ix-xhieda kollha kienet tippunta dritt lejn Rużar. Il-lajs. Kienu ilhom jippruvaw jisibulu tarfu l-pulizija lil dan Manigold. U sab fl-aħħar sabu x-xoqqa f'moxta. Ma kienx eżattament xi qaddis dan il-lajs ngħiduha. Qaddis jew le, ma tistax takkuża bniedem fuq xi ħaġa li m'għamilx biex ipatti għal xi ħaġa oħra li għamel qabel. Il-kastig irid ikun relatat mal-offiża. U jekk il-lajs ma kienx ħati ta' dak li akkużaw bih, għamel x'għamel. Ma setawx jaqbdu jġibu provi u xhieda folozz li waslu sa fuq il-forka. Minar ħafna tlaqli wieħed jista' jgħid li Rużar Mizzi kien bniedem mill-lar u minn dejjem kien blinkwid mal-liġi. Kien wieħed li ma jibża minn ħadd, imma li kulħadd kien jitwerwer minnu. Kien jgħix bis-serq u ma kien iġib rispett lil ħadd. Jien sa minn qabel ma bdiet il-kumpilazzjoni tal-ġuri tiegħu. Kell informazzjoni minn għand persuna li ovvjament ma stajtx insemmi jisimgħu li sejjaħtilha NN. Din l-istess persuna stqarret miegħi li dan il-famuż Wenzu Garja kien stqar magħha li kienu jissoħ li jekk hu ma kienx lest jikkollabora magħhom. Kienu se jixluh bil-qtil ta' Xwejjaħ Bonanno u li kien se jresqu lilu għal fuq il-forka. Ma kif nistgħu neċċaħoġa bħal din, Sinjur? Tgħidlix li qed tiskrupla. Dan minn mindu law għandek kuxjenza daqshekk delikata. Ma nistax nifhmu, Sinjur. Xi trid ngħid preċiżament? Il-verità? Sissa għandi ħafna indizzi ma m'għandix stampa ċara. Biss bħal matlek. Issemma ismek fil-każ ta' qtil ta' Wenzu Bonanno. Gideb, kollu gideb. Dak issa narawh. Issemma wkoll isem ieħor, dak ta' Rużar Mizzi. Biss jibba nemminx li inti tasal biex toqtol bniedem mhux tasal. Naħliflek, Sinjur, nasal biex nagħmel killex imma li noqtol le. Ma l-affarijiet mhux hekk qed jixħdu. Naħliflek, Sinjur, li jien ma naf f'xejn, ma nidħol f'xejn. Sa tattanda di fidejja depożizzjoni ġuramentata mill-wieħed mill-gwardjani tal-ħabs fejn jgħid li sema kemm darba tibki u tolfoq fiċ-ċella tiegħek u tenni l-kelmiet id-delitt tal-marsa kien se jinkixef u se nsib ruħi fuq il-forka. Ma jaħasra, Sinjur. Tgħidli xejn aktar wezz. Ma rridx li xi ħadd jgħid li kont jien li kompromentejtek u biżżejjed għajnejn fuqi li nkollu jaraw x'qed nagħmel biex jagħmlu li ħsara. Biss ara x'nistgħu nagħmlu jien u int Wenz. Issa nipprepara daqsxejn ta' depożizzjoni fejn inti tgħid x'taf dwar il-każ u jekk taqbel u tiffirba, allura nkunu ċerti li inti ndimt
U ta' dan ikollok rikompensa xierqa. X'taħseb, Wenz? Lanqas naf, Sinjur. Ngħidu aħna proklava Prokloma ta' xiex, Sinjur. tal-kompliċità tiegħek fil-qtil ta' Wenzu Bonanno. Imma, Sinjur. Ħallini inkompli. Barra minn hekk, dawk is-sentejn bil-baqalek maqfula u ġew dak ninsewhom. U toħroġ dritt il-barra. U jekk, u kun hemm xi ħoġa li ma naqbelx magħha? Aħna nippruvaw niftehmu. Imma jekk infindej konti tispiċċa ma tiffirmax, allura nqattaw kollox u jkollna nduru fuq hekk bħala l-indizzjat prinċipali. U provi jeżistu. Kont istabli neħilu daqsxejn il-manetti lill-ħabib tagħna. Dan kien ix-xenarju li l-insinwazzjonijiet ta' Manuel Demek kienu qegħdin ipinġu. Kienu akkużi serji ta' korruzzjoni u użurpazzjoni ta' poter li għal-bidu kien qatt prudenti ħafna kif ipoġġihom, għalkemm kien hemm oħrajn li tkellmu bħalu, għax din ma kienx l-ewwel darba li l-Markiż kien fil-mira tal-gazzetti. Għaxejn tkompli tiġħad. Għandna l-provi meħtieġa. U rawk mhux bniedem wieħed ma tal-inqas 5. Kideb, kollu kideb. Ma nafx fuq qed titkellmu. Qed nitkellmu fuq il-qtil ta' Wenzu Bonanno daqs 5 snin ilu nhar il-festa ta' Sant'Andrea ta' Ħalluha. Issa taf fuq qed nitkellmu? Le, ma nafx. Dak li sraqt, qtilt u tfajt il-baħar. Għedlek jien ma qtilt il-ħadd. Dak int qed tgħidlu. Imma ħadd ieħor qed jgħid mod ieħor. Naħlef fuq l-eżes Fuq xiex? Fuq dawk il-qabda nisa li kellek li mbagħad tlaqtu mifendu għal rashom? Jew fuq dak is-sitt titfal il-leġittimi li tant tiftaħar li għandek. Sada x'għandu Għandu x'aqsam Rużar għandu. Min tafu tistaqsi xarriħ. Tif kemm il-darba spiċċajt għandu l-ħabs int Rużar. 17 darba. Missa żgarrajt waħda u sewwa u tajtna l-opportunità biex issa neħilsu minnek darba l-dejjem. Nixtieq naf minn ġieli dal-kideb kollu fuq għax noqtlu bidejja stess kelma ta' Rużar Mizzi. Kif tilt l-Wenzu Bonanno. Għanna kollox bil-miktub. Għajja tibda t-prepara ruħek biex t-taqa mal-ħalliq. Għanda ħafna xjaħfir l-lek. Biex bieċaħjar minn taħħu, biex t-provaw taħelsu minni. Min għedikom, Aħna ma għandejna bħadd. Imma kien hemm min kien miegħek meta wettaqt id-delitt. U oħrajn li rawk titfal katavru l-baħar. Kideb, kollu kideb, xwetto biex għadikom daqshekk. Xi wieħed minn dawk il-qabba zibelli għandkom maqfulin għawġew. M'għandekx għalfejn toqgħod titgħajjar tal-iskart wara kollox tal-istess miżbla spiċċajt. Imma bħal matlek, li se tkun l-aħħar waħda xi se neħilsu minnek darba dejjem. Jien ta' bil-ħabta kondotta ħażina. Immens. Inti mnawwar u korrott tiħtar minni għax inti tibat raġel li mhux ħalti fuq il-forka. Naħlef fuq dal-kurġi biss minix ħati fuq dal bniedem jien innoċenti, minix ħati, naħlef. Għalkemm ħalef u baqa jaħlef sal-aħħar li kien innoċenti, wara ġuri kontroversjali li kien beda nar il-25 ta' Ġunju 1894 fejn ix-xut prinċipali kien Wenzu Gallia u x-xhieda l-oħrajn kollha li tresqu kienu l-koll ħabsin jew ex ħabsin, Rużar Mizzi instab ħati tal-qtil ta' Wenzu Bonanno u kkundannat għal mewt.
Nhar 2 ta' Lulju 1894, Rużar Mizzi, il-Lajs, quddiem ix-xhieda fosthom il-Markiż Ġorġi Crispu Barbaro, ingħata l-forka fil-bitħa tal-ħabs ta' Kordin. Għalxej kienu l-artikli li jiena u xini soħra ktibna f'ġurnali diversi. Għaxa ħad daħala f'rasu li Rużar Mizzi kellu jiddender u hekk ġara. Lanqas jitwemnu ċerti affarijiet. Kien ġuri li ħoloq kontroversja sħiħa. Kien hemm min tkellem fil-beraħ dwar ċerta xhieda li ġabet il-pulizija u kemm kien hemm kontradizzjonijiet. Da żgur, niftakar artiklu qawwi ħafna fuq il-portafolio di Malta. Iva, kien qala sensazzjoni sħiħa, għax kien qal mingħajr ħafna tlaqliq li ċerti mezzi użati mill-pulizija bħalma ġara fil-każ tal-Lajs la jagħmlu krettu lill-gvern, la lill-pulizija u lanqas lill-ġustizzja. Sa dan it-tant baqgħu jżommu sod u s-sentenza baqgħet ma nbidlitx. Ma tarax li ma kienx sa jċedi l-Markiż? L-aħħar attentat niftakar kien sar mill-La Gazzetta di Malta fit-30 ta' Ġunju, jumejn biss qabel l-eżekuzzjoni. Bl-istil pulit tagħhom tas-soltu. Mela mhux bħalma tikteb int, Manuel. Jien eben il-poplu, Karlo. U la jien, u laqas irrid inkun sofistikat. Jekk tara l-ħmieġ se jaħlu bismu, toqgħodx tipprova ddur mal-lowża biex ittieħ isem ħalli jidher isbaħ. Aktar nies bħalek għandna bżonn, Manuel. Ħadd ikun hawn, Karlo, tibżax. Mela x'kont qed ngħid? Iva, mela La Gazzetta di Malta jumejn biss qabel ma Rużar ingħatatlu l-forka, ħarġet tajt li kieku kellha tinbidel is-sentenza. Il-poplu kien jieħu gost biha d-deċiżjoni. U dan mhux għax il-poplu kellu xi grazzja speċjali ma' Rużar Mizzi. Ma naħsibx jien. Anzi naħseb kienu ħafna dawk li kienu ilhom żmien twil jixtiequ jaraw dendel. Wara kollox, Rużar kien dak li kien. Biss fejn tidħol il-kuxjenza r-raġuni. Hawn ħafna Maltin li jafu jirraġunaw u jafu jaslu jażlu bejn is-sewwa l-ħażin. U l-kbarat baqgħu ma jridux jafu. Kienu ħadmu wisq għalih dak il-verdett biex ibidluh. Għax il-poplu ma jaħsibix bħalu. Anzi, naħseb li derilhom li il-poplu għamlulu xi pjaċir tal-li ħelsuh minnu. U jiena għalhekk bqajt nikteb għalkemm il-Lajs kienu qatluh, għax il-verità kienet għadha ma ħarġitx. U rrid nagħmel kollox biex l-istorja ma tirrepetix ruħha. U mnalla, għax permezz tal-ħabib tiegħi Sigismondo Savona għandu mnej li tinfetaħ inkjesta dwar l-opera tal-Markiż. Ma nafx fejn se jaslu jien billi joqogħdu jagħmlu dawn l-inkjesti? Kappell qatt ma miel għal ieħor. Ma tambar illum u tambar għada xi ħaġa jsir. Jekk ma tagħmel xejn jibqa' ma jsir xejn. Imma x'kienu l-provi li kien ipprovda Enzo Gallia kontra l-Lajs? X'kienet l-istorja li skont dan ix-xut fiha kellu s-sem prinċipali tal-qattil Rużar Mizzi? U min kienu x-xhieda l-oħra li komplew isostnu din il-verżjoni tal-fatti? Biex hekk Rużar Mizzi minn ħalaxa qatel lil Enzo Bonanno għas-somma ta' 13 lira. Allura Wenz, nifirmaw? Allura jien se nħel xejn, Sinjur. Xejn affattu. Anzi, mhux tal-li hekk. Tal-li kif ġewwa għedtek se naffrulek dak il-kont pendenti li għandek magħna. Nista' nitolbok tat-silma, Sinjur, jekk jogħġbok. Mela le. Kont nistabli ferra l-ftit ilma.
Għatjien li nfindej konti kont tasal biex tifhem x'nu rajħar ħaġa li tagħmel. U sa dwar l-oħrajn, Sinjur. Di tħabbil x'rasik dwar l-oħrajn, dak issa aħna nieħdu ħsiebhom aħna. Tifferma Wens. Sinjur, jien ma nafx nikteb. Tinkwetax għamel salib. Aħjar salib fuq dil-karta billi wieħed fiċ-ċimiterju x'tassew. Ekku, Sinjur. Tara kemm huwa aħjar tajna l-liġi milli tiksera? Nwedek solennement li ma tarġux taruni għaw ġew, Sinjur, lanqas jekk nof x'nof. Għanfakrek li dak li għadek kif iffirmajt hawnhekk tittixtu fil-qorti bla tlaqli u bla pisa. Nkella ikonna nitkellmu mod ieħor. Tħabbel rosok xejn, Sinjur. E anche questa è fatta. Allura nista' mmur, Sinjur. Mur Wens. U jessi toqbel aqal, Kont istabli waslu waħda sal-bib. Grazzi, Sinjur. U eksibni lu tarfu l-Rużar Mizzi. Żewġ kolbi joħra bħal dawn u nista' nserraħ rasi li x-xewqa tiegħi ssir realtà. Għad jien li ma kienx se jkun diffiċli konvinċuh il-Wenzu. U laqas l-oħrajn. Jaqabda klib irrabjati jiġġieldu għall-istess għadma li għandi jien. Tinna żewġ ta' safar bġebla waħda. Ħlisna minn bniedem mill-ar u ttejna triq għall-karriera. Xejn ikun sewa xi ħaġa f'ħajtu Rużar. Nies bħal dawn xi darba jew oħra bil-fors fuq il-forka jispiċċaw. Sakemm ma jsibhom xi wieħed tal-qata tagħhom qabel. Ix-xenarju lest u l-atturi magħżula. Issa kull ma baqa' huwa li niktbu l-aħħarat. Mela, ma nafx għalilna Wenzu Galja fid-depożizzjoni tiegħu. Nhar id-29 ta' Novembru tal-1888 jiena u Rużar Mizzi. Nhar id-29 ta' Novembru 1888 jiena u Rużar Mizzi magħruf bħala l-Lajs konna ftehimna niltaqgħu ħdejn iċ-ċimiterju tat-Torok ħalli mmorru nagħmlu serqa tiġeġ minn Red Set ir-raħa ġdid. Rużar, wasalt, sibtek minn tixġej? Inti li xeħsibni. Xi roġol bla kelma jew xi wieħed tal-ħabbaget bħolok żod minn nofs. Ejwa ħejja ma jatlek xejn jiela, ħsib inqalalek xi ħaġa. Jistgħux inqalalek xi ħaġa. Inqala tibżux, ġiddik lukarda tinej, qalet li m'għandix biex tutmallibni. Tajta xi ħaġa Rużaru, sewwa għamelta. Tajta, daqtajta ħarta u batta tinej lem, aral dik min jofa u dak l-aħġeb li ġebet fid-dinja. Kieku jkelli nitma' tfal killa li jgħidu li huma tiegħi, wien ikelli mmur nittallab. Amma tfol minn tiegħek hawn minn għandu ta' Rużar. Tfol hemm. Imma b'daqshekk ma jfissirx li kull min jiġi jinej ħaniftaħ il-portafol u nċekkxeklu lejri Wenz. Domonju Wenz, għandek ħabta man-nisa? In-nisa Wenz. Urjom dik in-naqra ħlewwa. Umbata għat-il-pon u jiġu jiklu minn eħedajk. Insomma, għalfej sa nixbdu għal-lejla. Sibt Red Set ħaġlejt. U għem kulaħtu għadaqsiex. Illi xkora ġibta? Taħtu. Ma nimxie ħammurru ħallit mill-paroli. Ejja. Badna triq li jem bejleli li tuti lejn ir-raħa ġdid u tibqa' sejra lejn ħalluqa meta mill-bet. Meta mill-bot, il-maħna
ġej raġel li ma tantx kien jidher sod fuq saqajh, u meta wasal qrib indunajna li kien xih mhux ħażin. Jaf jirrakkonta Wenzu. Għaw xaqanna l-lejla, Wenz? Jgħid qalbi għandu erba pinet mux ħazin iduru ġarru għasadok l-lejla. Dam nejġejtajt. Min jof? Jek mux minn ħalluqa, l-lejla kellam il-festa daw kem. Ejwa balleċ. Issa naħduħ passata żmien ta' nitqoġiġ daħqet minn fuq dar, jekk hawnhekk għodu l-ħin. Għaġla m'għandniex. Aw, non! Aw, fej sejjer, bħalissa. Assalamu alaikum, ħbib. Dek daqxen ta' festa li kellhom il-luqin, il-laħwa tiegħek. Hemmhekk għodok ġej. Ejwa. U issa fej sejjer. Mhux id-dar fejn innamur għandi rasi għadha ħossa d-dur. Xrobtlu missi. X'naqra. Ix-xieħa ma tgħidlek xejn. Le, dek biex dilettanta tal-festi. Dek moħħa biex tibqa' ġewwa d-dar, issa bħalissa. Min jaf kif inhi għaddejja tolħod. Oħorbes. Allura, mister, enċ jismek, mister? Wenzu jien, Wenzu Bonanno. Mela allu. Enti ma jimportax jekk niġi nagħmlu erba' passi miegħek, Wenzu. Xejn anzi nirringrazzjakom. Isma' ma tafx ma minn tista' teltaqa' darħin bil-lejla. Bħalissa, taf kemm hawn ħalleli niduru mal-saqajnu. L-iktar dak il-lajs, Wenz. Ejja, il-bambin jilliberana. Mill-ar kem jistagwa. Dak jgħidu ma' xar minnu. Għala xinu, esmajna, smajt li kunu għaddanna ħata ħufta? Ma dak biex mux meħalaxa u. U allura billi minn ħalaxa, sitta sa joqotem, dikum rifittax postijiet fejn fuħx in-nies. Insomma, hemm istom jaqbdu. Jaqfluħ darba l-dejja fama ħallok joħroġ. U mela sewa qed U hemm dok li jkun miegħu xilni għal jismu. Wenzu għandek u Wenzu qolu li jismu, imma ħores dok bazbita. U ma jiswix iktar minn nofs Karlin. Ejwa ħejja. Kisam il-kolb, tiksi għaċajt, nannen. Jendemmek kax ta' ferriħ dejjem. Jgħix bit-sena qed ngħidel died? U ma tantx baqali da. Għara seħbi għaw biex jitħaqna għara titittaxxa bastanka. Isma, kolħat malu għalli rax konna ħadkom t-xorbu miegħek jieku. Ejwa, nispiċċaw nħallsu kollox aħna mhux hekk. Le jien, aħallas jien, bejn jentna. Lejla ma fuqx Karlin il-festa dak li kont magħhom, ħassu kollox huma. Mela tajjeb u tajjeb għax bxejn. Eżatt, ekku eżatt. Ekkolli ngħid, feħxi solt Wednesda. Tgħid. Aħna x'ta nitilfu billi naraw ftik, mhux hekk? Se tagħmel riża. Dawk il-maġġer. Għaw xaħalina Wenz. Dan aħjar minn kallin ortiġieċ. X'għamilt Ruzor? Mu bekin, u sew. Tiltu? 8, 9, 10, 11, 12, 13. Da 13 lira ġrid. Raġel bħaldon. U s-sanajdu għak il-filis, m'għandux jambijem aktar? Ruzor, aħjar inta brusna lem. Għaxi kelli nejt rajt ċimara u tejda qalbrut kellex dik. U dik xseta trodlom bħal dan, issa nitfeħu l-bahar. U jgħidu li waqqa l-bahar għax kien fis-sakra. Għandu riħat għambit taqsam fuq. Aqbad minn hemm. Tajba l-lejla Ruzar. Jilli lek nafok. Missak ma nafnix. ħanamlu xi sena oħra l-ħabs flimkien. Il-mannaġġa. Kolni kamien. Kif feħxi solt ix-xwejjaħ? Kif niżel il-baħar miskin? Laqqas induna li waqa' daqskab kif fis-sakra. Manuel, għandek ġiex liri. U hemm xi ħaġa sħabek ukoll. Xej. Lili tuni 3 liri, użamma li ħerba. Biex hekk Ruzur Mizzi minn ħalaxa qatel il-Wenzu Bonanno għas summa ta' 13 lira.
U xtara biljett solo andata għad-dinja l-oħra. Kas tassew uniku, mhux biss minħabba l-kontroversja li kienu baqa' jqajjem, imma anke x'kien spiċċa biex involva fih bniedem li flimkien ma' Michel Anton Vassalli kien wieħed mill-ewlenin li sawwar ir-ruħ Maltija. U hekk wasalna fit-tmiem ta' dan il-programm fis-sensiela Delitti f'Malta. Jiena wedi insellmulkom.